In-nies li iħadmu se jgħidu li intom qed b'dak li qed tipproponu se żidu l-kost u allura tipperikolaw il-postijiet tax-xogħol. X'inhi r-reazzjoni tiegħek? Ir-reazzjoni tiegħi nibdew minn hawn. Min iħaddem ma jħaddimx b'karità, iħaddem għax għandu bżonn il-ħaddiem. Issa, fil-qagħda ekonomika kif inhi ħafna minn nies jew għandek numru ta' nies li qed iħaddmu qed jagħmlu bumper profits. Jiġifieri dawn jaffordjaw naqsu ftit mill-qlieħ tagħhom biex iżidu l-paga lill-ħaddiema u bekk jiġifieri l-intrapriża tagħhom xorta ħatibqa' tajba, xorta ħatibqa' tagħmel qlieħ eċetera eċetera. F'dawk il-każi li nirrikonoxxu kif semmejnhom fid-dokument fejn jista' jkun hemm diffikultajiet, aħna qed nissuġġerixxu, aħna narfu din ir-realtà tagħkom u qed nissuġġerixxu li l-gvern isib modi, pereżempju ta' inċentivi fiskali, taxxi eċetera eċetera, kif jgħin lil dawk l-intrapriżi illi jistgħu jkollhom li tista' tagħmel pressjoni vera fuqhom biex dawn ikunu xorta jistgħu jagħtu iż-żieda fil-paga li aħna qed nissuġġerixxu. Taħseb li se jintlaħaq konsens huwa realistiku? Jien ma naħsibx li se nitlaħaq konsens, onestament. Nispera jsejjer żball. Imma fl-aħħar mill-aħħar il-gvern qed jiddeċiedi. Il-gvern qiegħed hemm biex jisma', importanti li jisma' l-partijiet kollha, jara l-interessi ta' kulħadd, jara l-ġid komuni, imma fl-aħħar mill-aħħar tieħu deċiżjoni.